It-3 ta' Ottubru marka uffiċjalment il-bidu tas-sena ta' ħidma oħra tal-Qrati tal-Ġustizzja ta' Malta. Bħal kull sena din il-ġurnata magħrufa aħjar bħala l-bidu tas-sena forensi ġiet iċċelebrata permezz ta' diversi diskorsi fosthom dak tal-Prim Imħallef Market Kuti, tal-Viċi President tal-Kamra tal-Avukati u wkoll mill-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna. Fl-awla 22 l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President ta' Malta George Vella, membri tal-Ġudikatura, l-Amministrazzjoni tal-Qrati u avukati fost oħrajn segwew id-diskors tal-Prim Imħallef Market Kuti. Fid-diskors tiegħu il-Prim Imħallef innota l-ħidma tal-Gvern Malti f'diversi aspetti sabiex tiġi indirizzata l-isfida tad-dewmien fil-qrati Maltin u suġġerixxa wkoll miżuri li jistgħu jittieħdu fl-immedjat u anke dawk iktar ikkumplikati sabiex tingħeleb din l-isfida. Fost oħrajn il-Prim Imħallef qal li s-sistema ta' kif isiru notifiki tal-atti lokali għandha tiġi aġġornata għal waħda elettronika b'min jippreżenta att jindika indirizz elettroniku dan fil-waqt li ssir pubblikazzjoni f'żewġ gazzetti lokali waħda bil-Malti u oħra bl-Ingliż. Il-Prim Imħallef semma wkoll il-bżonn ta' court attorney ma' kull maġistrat biex jassisti fix-xogħol bħal dak tal-abbozzar tas-sentenzi, miżura li l-Ministeru għall-Ġustizzja jevalwa bi sħiħ u li qed isiru laqgħa dwarha f'kumitat magħżul apposta għal dan il-għan. Mill-lat amministrattiv il-Prim Imħallef rimarka wkoll dwar il-bżonn ta' investiment f'binjiet ta' daqs medju fil-Belt Valletta jew fil-madwar biex ċerti kompetenzi ta' qrati jitilqu mill-binja prinċipali u qal li qrati bħal dawk kummerċjali u kriminali jistgħu jibbenefikaw minn dan. Il-Prim Imħallef ta' suġġeriment ukoll brabta mal-kors tal-liġi u qal li għandha ssir konsultazzjoni kostruttiva u miftuħa dwar jekk wasal xi żmien li jinfetaħ il-kors tal-liġi mhux biss għall-arfin tal-liġi per se, iżda biħsieb favur studenti li juru x-xewqa u rrieda li jispeċjalizzaw f'korsijiet f'aspetti forensiċi jew imħejjija għal formazzjoni ta' ġudikanti, prosekuturi u avukati li jaħdmu prinċipalment fil-qrati. Il-Prim Imħallef temm jgħid li jemmen li llum m'għandux ikun hemm distinzjoni fil-ġudikatura bejn imħalfin u maġistrati. Sostna li l-korp tal-ġudikatura wieħed bla ebda distinzjoni u dan jista' jgħin il-Prim Imħallef biex ikun jista' jqassam aħjar ix-xogħol kollu fil-qrati u mhux jiġi rinfaċċat b'ħajt artifiċjali dwar il-kompetenza bejn qrati ta' ġurisdizzjoni inferjuri u qrati ta' ġurisdizzjoni superjuri. Fil-ftuħ tas-sena forensi tkellem ukoll il-Viċi President tal-Kamra tal-Avukati, Dr. Stephen Tonalowell. Intant fil-Konkatedral ta' San Ġwan ġiet iċċelebrata qudiesa mill-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna. Fil-pritka tiegħu l-Arċisqof semma l-importanza li tingħara fil-missjoni ta' kull min jaħdem f'dan il-qasam li jżomm lil dawk li qed jidhru quddiem il-qorti b'tali mod li titħarsilhom id-dinjità u ssir ġustizzja fil-konfront tagħhom. Jiena nixtieq nirrikonoxxi l-isforzi kollha li qed isiru biex dan iseħħ ħalli nkunu anke ġusti fil-kummenti tagħna. Miżjed ma nersqu li dak il-moment fej kull min jersa l-qorti ma jħossux prostratu vulnerabbli, ma jħossu ċittadin li qed jeżerċita dritt tiegħu jinkella qed jiġi msejjaħ għal dik il-kontabilità li tirrispetta is-saltna tad dritt.